Il-Ministru Konrad Mizzi għandu jirriżenja. Din id-dikjarazzjoni li sentejn u nofsilu kien għamel il-membru parlamentari Ewropew Laburista Alfred Sant li ma dikjarazzjoni għadu jemmen fija sallum il-ġurnata. Ir-risposta tiegħi se tibqa' dejjem l-istess, iddikjara l-eks mexxej Laburista f'intervista ma' The Malta Independent on Sunday. Sant kien ħareġ b'mod pubbliku bistedina lil Konrad Mizzi biex fl-interess tiegħu stess, kemm politiku personali, fl-interess ta' familtu, imma wkoll tal-Partit Laburista u tal-Gvern, kif ukoll fl-interess nazzjonali, Konrad Mizzi hu deċiżjoni li jirriżenja malajr kemm jista' jkun. Dikjarazzjoni li kienet saret ftit jiem wara li sar magħruf l-iskandlu Panama Papers li ma skandlu kixef kif il-Ministru Konrad Mizzi kif ukoll il-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri kienu fetħu kumpaniji offshore li fihom ippjanaw li jirċievu somom ta' flus. Iżda minkejja dan mhux biss Konrad Mizzi baqa' ma rriżenjax, anzi l-Prim Ministru Joseph Muscat saħansitra promovih biex illum il-ġurnata jaħdem mill-uffiċċju tiegħu stess ġewwa Kastilja. Dawn is-sentejn fil-konfront ta' Konrad Mizzi saħansitra galla tibda inkjesta maġisterjali fuq talba tal-Oppożizzjoni li ma inkjesta baqgħet qatt ma bdiet. Dan għaliex f'dawn is-sentejn Konrad Mizzi rikeb fuq mossa wara l-oħra biex kemm jista' jkun itawwal il-proċeduri legali u jibqa' jaħrab milli jaffaċċja l-ġustizzja. L-aħħar mossa tiegħu kienet biss ftit jimilu meta Mizzi fetaħ kawża kostituzzjonali fejn qed jiddikjara li nkisirlu d-dritt tiegħu għal smigħ xieraq waqt li jiddikjara li l-protest ġudizzjarju kontrih għandu l-iskop li jħammeċ l-integrità tiegħu. L-inkjesta ndalan li jsir magħruf jekk inkisrux il-liġijiet kontra l-ħassil ta' flus meta uffiċjali għolja fih dan il-Gvern Laburista fetħu kumpaniji offshore fil-Panama. L-inkjesta għandha tinvestiga mhux biss lill-Ministru Mizzi u lil Keith Schembri imma wkoll il-Prim Ministru Joseph Muscat kif ukoll il-Brian Tonna, Karl Cini, Malcolm Sherry kif ukoll Adrian Hillman.